Tikber l-iskumdità fost il-membri tal-Kabinet Laburista kif issa qed joħroġ ċar aktar minn qatt qabel li l-kollega tagħhom Konrad Mizzi u Chief of Staff tal-Prim-Ministru Keith Schembri li wkoll jattendi l-laqgħat tal-Kabinet huma implikati fl-iskandlu 17 Black bir-rabta li hemm mal-kumpaniji sigreti Hernville u Tilgate. Fil-fatt għal darb'oħra qed jażlu li jibqgħu jaħarbu milli jwieġbu jekk dawn iż-żewġ persuni qrib ħafna tal-Prim-Ministru għandhom xi warbu jew jitwarbu mill-karigi tagħhom għalmenu sakemm isimhom jitnaddaf fl-inkjesta li qed issir dwarhom. F'okkażjonijiet separati, Net News tkellem ma' żewġ deputati mexxejja tal-Partit Laburista. Bid-deputat Prim-Ministru Chris Fern iserraħ rasu li l-inkjesta qed issir. Madankollu jibqa' ma joħux pożizzjoni dwar jekk Mizzi u Schembri għandhom xi riżenjaw. Ġifieri saftet ilu u dina kienet inkwetani kien ikun li mistoqsijiet dwar li l-istituzzjonijiet f'Malta ma jagħmlu xogħolhom. Wara l-mistoqsijiet ta' Net News, id-deputat Prim-Ministru baqa' jaħrab domandi oħrajn tal-ġurnalisti sakemm ħareġ minn ġol kamra. Ministru Iva jew le ħaj riżenjaw Konrad Mizzi għandu asli li ma ġibtniex Ministru laqqas. Li ma ġibtniex Ministru laqqas. Anke d-deputat mexxej Laburista ieħor il-Ministru Chris Cardona ħass li kellu jserraħ moħħ in-nies li qed issir l-inkjesta f'sinjal ċar li danu l-messaġġ ġdid li ngħata lilhom minn Kastilja. Iżda mistoqsi direttament jekk Konrad Mizzi u Keith Schembri għandhom xi warbu mill-pożizzjoni tagħhom sakemm titlesta l-inkjesta, Cardona wieġeb li m'għandhomx għalfejn jitwarbu bl-ebda mod. Menu sakemm jitnaddaf isimhom jekk isimhom huwa nadif u mbagħad jerġgħu lura. Jekk din il-proposta tal-Partit Nazzjonalista applikat fil-każ ta' Egrant li kieku bħalissa għandna kriżi kostituzzjonali enormi. Iġi ma taħsibx imma li l-inkjesta li hija direttament fuq Keith Schembri u Konrad Mizzi huma dirett fuqhom mhux kien qed jgħid il-Prim-Ministru qed jgħid fuq 17 Black u xi konklużjonijiet. ma taħsibx imma li għandhom warbu ma tħossi għandhom warbu iva jew le. Bl-ebda mod. Meta kien fl-oppożizzjoni il-Partit Laburista kien wieħed tolleranza zero għal korruzzjoni u kien anke jitlob li esponenti tal-Partit Nazzjonalista li jkunu mqarġew interrogati mill-Pulizija għandhom iwarbu mill-pożizzjoni tagħhom. Qabel l-2013 kien ikun il-Prim-Ministru stess li kien jitlob lil dawn il-persuni biex iwarbu sakemm isimhom joħroġ nadif. U dan al kontrarju ta' issa meta l-Prim-Ministru qed jibqa' jiddefendi akkosta kollox lil Konrad Mizzi u lil Keith Schembri.